You have no right to lock us. Il-Maġistrat Joe Mifsud illibera 3 irġiel li żammew b'mod illegali lil diversi ġurnalisti maqfulin f'Kastilja wara l-famuża konferenza tal-aħbarijiet tas-sena ilu. Konferenza f'Kastilja mimlija tensjoni fl-eqel tal-kriżi politika eżatt wara li ġiet miċħuda l-maħfra presidenzjali lil Jorgen Fenek. Jody Pisani, Mark Gauci u Emmanuel McKay ġew akkużati li żammew lil Monique Agius, Miguel Xwiereb, Julian Bonici u Paul Caruana Galizja kontra rida tagħhom fil-Berġa ta' Kassilja fid-29 ta' Novembru għal ħabta ta' 3 ta' bil-lejl. Fil-fatt, għal diversi minuti l-mezzi ta' xandir ma tħallewx jitilqu minn Kassilja minn dak li der li kien grupp ta' gwardji ta' sigurtà. L-inċident inqabad ukoll fuq filmati bil-mobile u anke mill-kameras ta' Net News meta f'dak il-lejl kienet qed titwassal xandira speċjali fuq Net Television. Who are you? Exactly. Who Min are you? intkom please? Who are you? Security Services, Who Pulizija. security are you? Taħt li maliċi għedin iżammuna u ġew sekwestru ta' persuna. This is F'sentenza li kritikat bil-qawwi l-mod kif tmexxiet l-investigazzjoni tal-Korp tal-Pulizija, il-qorti talbet għall-introduzzjoni ta' protokolli ċari għal-medja. Il-Maġistrat Mifsud ma kien impressjonat xejn bil-mod kif il-każ ġie trattat mill-Pulizija. Il-qorti tagħmilha ċara mill-bidunet li mixejn kuntenta bil-mod kif ġie investigat dan il-każ. L-inċident seħħ fid-29 ta' Novembru tal-2019. Ir-rapport tal-Pulizija ddaħħal fit-2 ta' Diċembru u l-akkużi nħarġu fl-14 ta' Lulju li għadda. Il-Pulizija kellha aktar minn 8 xhur biex tinvestiga, tiġbor ix-xhieda u d-dokumenti u tippreżenta l-każ ħieħ quddiem il-qorti. Ħadd m'għandu jistenna li l-qorti tirranġa n-nuqqasijiet ta' ħaddieħor kompli tajt il-qorti. Matul dan il-każ ħareġ li l-persuna li kienet qed tinvestiga ma ħadiġ ix-xhieda ta' dawk li organizzaw il-konferenza tal-aħbarijiet u ma kien hemm l-ebda tentattiv biex issir taf min kien għalaq il-bieb.